Fil-kumpless sportiv ta' Bormla ħolma saret realtà. Dan għax l-Assoċjazzjoni tal-Golf pajjiżna u l-Gvern bdew proġett pilota bil-ħsieb li l-isport tal-golf li ilu jintlagħab f'pajjiżna mill-1890 jibda jkun prattikat fl-iskejjel. Il-President tal-Assoċjazzjoni William Beck qal li dan huwa kruċjali biex l-isport tal-golf pajjiżna jibqa' ħaj. Il-Gvern prinċipalment semana biex ikun possibbli għalina li din il-logħba nieħduha fl-iskejjel. Fetaħ l-iskejjel għall-logħba u nittamaw li dak il-bib jibqa' miftuħ mhux għall-logħba tal-golf biss, imma anke għal sports oħra. Tfal tal-5 sena li jattendu l-kulleġġ ta' San Giorgio Santa Margherita ikkompetew bl-akbar entużjażmu wara ftit taħriġ mal-ewwel talmu teknika bażika. Teknika li jaftejnhom ukoll fil-ħajja ta' kuljum. Tallimna nimmiraw u jkollna ħafna paċenzja fil-golf, hekk tista' tirbaħ jew titilef. Tallimna vera jitkollok il-paċenzja u imbilli titlef ma ġajja xejn. Fl-isfond tal-ajjat u l-atmosfera kompetittiva li jafu joffru t-tfal, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Chris Saġus irrimarka kif logħba li s-soltu hija assoċjata ma' sinjuri irnexxiela tadatta l-ambjent li mhix daqshekk imdorri għalih. Chris Saġus qal li l-pass li għamlet din l-assoċjazzjoni huwa eżempju li l-assoċjazzjonijiet ta' sport oħra jistgħu jieħdu.